Jina l-ħin kollu mal-mami, anka fil-sajf u dejjem maħħa, dejjem il-ħin kollu tiġri bija l-immulaw. Our last moments are not of her being sad, taf kif? They're of her li t-ċajta maħna, t-batinna l-voice notes t-ċajta, u anka maħuta. Simma l-ewwel ħaġa li ġtajdinna, nanna niftakara ċara l-isptar. I am here not to take mommy's place, but to be here for you instead of her when you need. Fil-ħolm tijaj, il-mami għada normali għada maħna. Ġifiri ma noħlomx unħassa strampa li għadem, jow najt di kif edaw. Le, għazbis kont naf x'jagħmel xaħġek. Le, ma kontx naf x'jagħmel notar, kont naf li nsir avukat, nasib kont nara ligri blond u għafrit. Lek għatlek suits. Meta kelli, naħseb l-ewwel lesson tal-kant kelli 3. 3? Għadek daqsek. Kont għandni kemm dejt nitkellem għall-ewwel mort lesson tal-kant, niftakar ċara l-kamra kif kienet tkun. Imma meta ġietni din l-opportunità jisni xi ħaġa li ħatajdilha għaliha. Maxine Patch, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.